Tibda tgħid kemm ħanamel karti, kemm ħanamel xogħol, da xogħol żejjed, dan sticker fuq il-letterhead, imma mhu veru xejn. Jiena Anabel Ellul u waħda mid-diretturi tal-Elbros Group. L-Elbros Group huwa magħmul minn kumpaniji varji fosthom Elbros Construction li hija l-kuntrattur li nagħmlu proġetti ta' bini. U mbagħad għandna l-Elbros Concrete ukoll illi tissupplixxi konkos lil proġetti tagħna stess. U għandna Elbros Precast illi nagħmlu precast elements, jiġifieri soqfa, beams, travi, affarijiet li konna bżonn waqt il-kostruzzjoni. Klijenti tagħna huma varji, ivarjaw minn bini ta' hotels, car parks, complexes, nagħmlu ħafna residenzjali. Aħna rinomati għal kwalità. L-ISO certification huwa proċess. Meta ssir tafu, issir taf x'involvi, inti tinduna illi jekk fl-organizzazzjoni tiegħek għandek affarijiet li huma importanti għalik, li huma l-viżjoni tiegħek li xi tagħti inti l-klijent, inti biex tagħmel dawn l-affarijiet ikollok ħafna regolamenti, proċessi li trid titfollowja. L-ISO li jagħmillek jgħinek li żżomm ċertu dati, toħloq ċertu benchmarks, jiġifieri inti fuq l-ant, kemm għandek bżonn nies illi huma ittrejnjati fuq first aid. Kemm għandek bżonn nies li jagħmlu training fuq fire. Bl-ISO inti toħloq daw il-benchmarks illi inti tista' tiffollowja fuq kull lant, inti ovvjament tgħaddihom il-persuna li qed tieħseb il-lant u daw iridu jiġu followyati biex nagħtu l-prodott tajjeb, immorru għal kwalità tajba, nżommu fil-ħin. Daw l-affarijiet jagħmel l-ISO. Iva jħaffiflek ix-xogħol għax inti meta għandek proċess u mbagħad inti ovvjament tista' tgħaddih il-kollegi tiegħek u jridu jiffollowjawh għax għandhom guidelines. Ħanati eżempju ieħor xi ħaġa li ISO fi xejritna rigward health and safety, mela aħna fix-xogħol tagħna nżaw ħafna ktajjen fuq tower cranes, fuq krejnijiet. Il-ktajjen ovvjament iridu jiġu ċertifikati minn enġiniera li jagħmlu dax-xogħol. Għandek timeline tgħid mela jiena kull 6 xhur di tiġi ċertifikata. Jiġri dawn kollha affarijiet li bl-ISO int ma jinqabżux. Apparti dik, inti l-ISO jgħinek jekk kellek problema li kulħadd ikollu fix-xogħol, inti tista' tmur lura biex tissorsja minn fejn oriġinat il-problema biex aħna nevalwaw flimkien x'għamilna ħażin. X'stajna evitajna biex di ma saritx. X'ser nagħmlu biex darb'oħra ma terġax issir. Għana naħseb dik hija xi ħaġa waħda mill-positives li għandu l-ISO. Ma l-step jgħinuk ħafna. L-step jgħinuk biex inti tidħol f'dal proċess, tibda tagħmlu u jwasluk għal dat ċertifikazzjoni, jagħmlulek xi ħaġa fluid li inti qiegħda taħdem mingħajr ma tinduna, jwasluk għal dat ċertifikazzjoni li hu sodisfazzjon kbir imbagħad. X'għamilna biex wasalna saw illum? L-istep organizzawna training lill-impjegati tagħna, bdejna minn fuq u bqajna niżlin kull livell biex huma fehmu x'inhu dal-proċess. Għax jekk il-bniedem ma jifhimx x'inhu, ma jistax jimxi miegħek fit-triq. Xi ħadd li qed jikkunsidra li jmur għall-ISO certification jien kieku nagħmlu ħafna kuraġġ. Tibda tgħid kemm ħanamel karti, kemm ħanamel xogħol, da xogħol żejjed, dan sticker fuq il-letterhead, imma mhu veru xejn. L-ISO huwa l-kull persuna li tkun taħdem f'dik l-organization għax inti tagħmlek proud li inti tiffollowja ċerti proċessi għamilthom u ġejt iċ-ċertifikat. U fl-aħħar mill-aħħar inti tkun iffollowjajt il-viżjoni tal-kumpanija li għamilt delivery fil-ħin, l-aqwa kwalità, l-istep tgħinek ħafna biex inti il-goal tiegħek kull sena u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kull 3 snin tasal għalih żgur.